Min din il-ġimgħa it-tilqima tal-Human Papilloma Virus l-HPV se tibda tingħata lis-subien tal-fuq minn 12 sena u lill-irġiel li twildu mis-sena 2000. Dan tħabbar mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha spjega li s'issa din it-tilqima kienet tingħata biss lit-tfajliet li għandhom iktar minn 12 sena minħabba riski ta' kanċer fl-onq tal-utru. Madankollu f'dawn l-aħħar xhur toħroġ l-evidenza li turi li din it-tilqima għandha tingħata wkoll lis-subien. In-nefqa tal-Gvern għal din il-miżura se tlaħħaq 2.2 miljun euro. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li l-virus tal-HPV jgħaddi minn persuna l-oħra permezz ta' attività sesswali u bekk sostnit li huwa importanti li dan il-vaċċin jingħata qabel ma' persuna tibda tkun sesswalment attiva. Ġie spjegat ukoll li din it-tilqima tolqot 9 tipi ta' viruses. Id-Deputat Prim Ministru semma li fl-aħħar 10 snin madwar 20,000 tfajla aċċettaw li jieħdu din it-tilqima. Il-kanċer fl-onq tal-utru jista' jolqot lil nisa ta' kull età u allura l-appellu biex dawk li jirċievu l-invit imorru jitlaqmu. Dina kienet waħda mill-proposti li kellna fil-manifest elettorali, propju proposta 511, biex nibdew nagħtu wkoll it-tilqima tal-HPV mhux biss il-bniet imma lis-subien. Din hija tilqima li tiswa bejn 380 u 570 euro skont l-età ta' min ikun qed joħodha, u allura nkunu qegħdin noffru din it-tilqima mingħajr ħlas lil dawk is-subien kollha bħalma nagħmlu diġà lill-bniet illi jkunu għal 12 sena jirċievu l-invit id-dar. Għas-subien però biex impattu għal numru ta' snin li konna ntu għal-bniet biss, ħankunu qegħdin immorru lura biex dawk is-subien kollha illi twildu mill-2000 lil hawn matul is-snin li ġejjin ħankunu qegħdin noffru l din it-tilqima wkoll biex bekk il-persuni kollha li jkunu twildu mill-2000 law, li bniet diġà qed intwilhom, inkunu qegħdin nipproteġuhom kontra tal-mikrobu HPV illi jista' jiġi trasmess sesswalment u jista' anki wassal għal ċerti formi ta' kanser. Fil-frattemp il-Ministru Chris Fearn ħabbar ukoll li trabi minn 6 xhur sa 4 snin jistgħu jibdew jingħataw il-vaċċin kontra l-COVID-19. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci qalet li l-ġenituri jistgħu jattendu l-polikliniċi ma' tfal tagħhom biex jirċievu il-vaċċin tal-COVID-19. Intqal ukoll kif sa issa nataw aktar minn 120,000 doża tal-vaċċin tal-influwenza u tal-Omicron.